taqra u tisma' il-kelma t'Alla, ngħidu mill-ewwel li t-tnejn. L-ewwel nett il-kelma t'Alla ġiet miktuba biex naturalment wieħed jista' jaqraha. Jaqra kemm b'mod individwali, waħdu l-Papa stess isemmija Franġisku din il-ħaġa, imma tista' taqra f'komunità, il-familja pereżempju. U hawnhekk nissuġġerixxi li sewa wieħed jaqra il-Vanġelu għax huwa ktieb ħafif ħafna. Tinqara wkoll f'komunità, ma ninsewx li l-Bibja ġiet miktuba biex tinqara fil-komunità, jiġifieri fis-sinagoga. Il-Lut hekk bdew bil-kotba f'idejhom, imorru fis-sinagoga u hekk għadhom nhar ta' Sibt u tinqara lilhom il-kelma minn fuq l-ambone, imbagħad ikun hemm it-targum, jiġifieri l-ispjegazzjoni ta' dak li jkun inqara. Imbagħad hemm il-kelma l-oħra, tisma'. Issa l-kelma tisma' bil-Malti hija ftit wiesa'. Forsi aħjar illum tgħid minflok tisma' tagħti widen, dak li bl-Ingliż ngħidu to hear u to listen. Tagħti widen mela int rajt silta mill-kelma t'Alla. Issa tħalli l-kelma t'Alla tkellem lilek, tagħti widen għal dak li qiegħda tgħidlek. Waħda mid-definizzjonijiet qawwija tal-kelma t'Alla qiegħda fl-ittra lil-Lut, meta jgħid li l-kelma t'Alla tixbaħ lil xapla xtaqta minn żewġ tixfar, meta tismagħha u tkun tħalli tagħti widen għal dak li inti qed tisma', allura din tkellmek, allura din iċċaqalqek, timbuttak biex inti tieħu azzjoni naturalment biex inti tagħmel qabża fil-ħajja aħjar tiegħek, ma tħallix il-ħajja medjokra tiegħek tifgak. Imma l-kelma t'Alla tixpruna, timbotta, tiġġalek li inti tieħu sehem fil-komunità, u meta inti tagħti widen għall-kelma t'Alla, allura tħalli lill-Alla ikellmek. Bħalma qallu Samwel tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek jisemek. U dan huwa l-awgurju u x-xewqa tiegħi li nsibu ħin li naqraw il-kelma t'Alla mod speċjali id-dar, imma xejn iktar li nagħtu widen, li nagħtu każ ta' dak li tgħidilna din il-kelma qaddisa.